Il-bidla fil-protokoll li tat preċedenza lill-Speaker tal-Parlament fuq il-Prim Imħallef hija waħda li kienet maqbula bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra tar-Rappreżentanti. Iddikjara dan l-Speaker innifsu f'kummenti ma' One News l-għada li waqt l-awgurju tal-ewwel tas-sena il-Prim Imħallef ilmenta minn din il-bidla. Dina l-emenda kostituzzjonali ġiet ovvjament maqbula minn żewġ naħat tal-Kamra għax propju kienet suġġerita anke minn gvern preċedenti. Fl-ordni ta' preċedenza tal-Istat Malti issa hemm l-ewwel il-President, imbagħad il-Prim Ministru u warajh l-Speaker. Dan anke r-riżultat tal-liġijiet li jsaħħew l-awtonomija u l-rwol tal-Parlament Malti li fuq kollox huwa elett mill-poplu. Fosthom illi meta jkun hemm l-awtonomija ikun hemm l-att dwar l-awtonomija li waslu wkoll biex ikun hemm ukoll emendi kostituzzjonali. Fosthom emenda kostituzzjonali illi dina kienet residwu koloniali li dak iż-żmien il-Prim Imħallef kien jirreplacja l-Gvernatur Ġenerali meta ma jkunx hemm il-Gvernatur Ġenerali. Baqgħet hemm din, ovvjament issa ġiet emendata biex persuna eletta fl-għala tal-pajjiż, tal-każ il-President tal-Parlament, l-Speaker, jieħu u jassumi r-rwol ta' aġent President meta jkun hemm in-nuqqas tal-President jew aġent President nominat. Fuq kollox ġinja bidla li f'pajjiżna kienet ilha mistennija snin u li dwarha tkellmu Speaker wara ieħor b'mod partikolari fiċ-ċerimonji tas-7 Ġunju. Ifisser ukoll li issa l-Parlament Malti ġie biex ngħidu hekk upgraded kif kellu dejjem isir dal-aħħar snin ta' snin, speaker wara l-ieħor, niftakar l-speaker Mike Lawrence Gonzi kien għadu speaker jitkellem fuq l-awtonomija parlamentari, il-Madam Speaker Spiritere Da Bono, Anton Tabone, Luis Gallia, Michael Frento, u issa laġi kollox issa għax hekk kellu nastu f'xi darba l-issir, wasalna, saret, ma naħsibx għandna noqogħdu neħlew issa fuq id-dettall ta' protokoll.